Wara li fl-4 ta' frar l-armata laqet fiħdana 120 soldat ġdid, matul il-jum ta' tnejn beda l-proċess ta' reklutaġġ għal 87 persun oħra li wkoll qed jaspiraw li jsiru soldati. Meta f'Settembru tal-2013 infetħu l-applikazzjonijiet għal soldati kienu 900 dawk li japplikaw. Dawk li diġa daħlu u dawk li nhar it-tnejn bdew it-taħriġ għaddew minn proċess estensiv li kien jinkludi assessjar fiżiku, eżamijiet mediċi u intervisti. Wara preżentazzjoni qasira mill-uffiċjali tal-Armata, it-tnejn filgħodu kull rekluta ġdid ħal-ġurament ta' lealtà lejn il-poplu, l-Istat Malti u l-Kostituzzjoni. Dawn ir-rekluti issa jridu jgħaddu minn taħriġ militari intensiv ta' 18 il-ġimgħa fejn hawnhekk huma jridu jilħqu livelli mixtieqa. L-uffiċjali li se jkunu jieħdu ħsieb it-taħriġ ta' dawn ir-rekluti se jkunu jevalwaw is-saħħa tal-karattru, il-motivazzjoni, id-determinazzjoni u anki l-ispirtu li jkunu qed jaħdmu fih bħala grupp. Ir-reklutaġġ se jkun qed jikkonsisti wkoll f'taħriġ fuq l-armi użati mis-soldati, fuq l-ewwel għajnuna u anki jitalmu x'għandhom jagħmlu waqt ċerimonji statali. Se jkunu malma l-liġi militari u anki l-liġi umanitarja internazzjonali fost l-oħrajn. Wara li huma jgħaddu minn dan it-taħriġ huma jkunu mitluba li jieħdu sehem fil-passing out parade li formalment tagħmilhom soldati tal-Forzi Armati.